Sa issa, il-Gvern ħallas aktar minn 2,600,000 euro f'benefiċċji soċjali li jgħinu ħaddiema mill-quta mill-COVID-19. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministeru għall-Familja u Solidarjetà Soċjali li huwa responsabbli mill-proċessar u l-ħlas ta' dawn il-benefiċċji. Fil-fatt is-Segretarju Permanenti Mark Musu spjega li sa issa saru 7,214 talba għal dawn il-benefiċċji. Dawn jinkludu l-benefiċċju għal ġenituri li jkollhom joqogħdu d-dar sabiex jieħdu ħsieb l-itfal, il-benefiċċju għal persuni b'diżabilità, dak tal-qatt u l-benefiċċju mediku. Il-benefiċċju tal-ġenituri kien l-aktar benefiċċju popolari kif kien hemm 5,043 talba għalih. Isegwi hemm il-benefiċċju mediku li għalih applikaw 1,222 persuna. Għal-benefiċċju tal-qatt applikaw 487 fil-waqt li għal dak ta' persuni b'diżabilità applikaw 462 persuna. Fil-fatt sa issa b'kollox saru 7,215 talba għal dawn il-benefiċċji u nħadmu 5,637 benefiċċju. Dawn huwa ekwivalenti għal 78.1%. Minkejja li komplew jiżdiedu l-applikazzjonijiet, il-proċess li qed jinħadmu l-applikazzjonijiet kien iktar maġġel mill-applikazzjonijiet il-ġodda li daħlu. U allura issa minn 2,400 benefiċjarju tlajna għal kważi 4,200 benefiċjarju. U l-ispiża issa kif wieħed jista' jara irdoppjat. Is-somma totali ta' ħlas tal-Gvern f'dawn il-benefiċċji tkopri wkoll aktar minn €250,000 f'kontribuzzjonijiet ta' sigurtà soċjali. Il-Ministru Michael Falzon spjega wkoll kif dawk li kienu jmorru jiġbru l-ikel mill-komunitajiet issa ser jibdew jirċievu l-ikel fid-djarhom wara inizjattiva tal-Gvern. Il-Ministru Falzon spjega li l-effiċjenza u l-ħlas ta' dawn il-benefiċċji jiġdu l-għaqal tal-Gvern anke fl-aħħar snin sabiex itejjeb l-ekonomija ta' pajjiżna. Ekonomija li għamlitha possibbli li dawn il-benefiċċji jiġu introdotti sabiex ikunu ta' spalla għal ħaddiema Maltin u Għawċin f'din is-sitwazzjoni straordinarja li qed tiddomina mhux biss f'Malta iżda anke madwar id-dinja. Hekk allura mbagħad joħroġ kemm konna għaqlin bħala amministrazzjoni tul daw is-7 snin illi nexxinna li nsaħħu l-ekonomija, li nexxinna li jkun hemm il-flus għal meta tiġi l-Malta mbagħad. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.